Fix-xhur li ġejjin il-Gvern se jinvesti aktar minn 228 miljun euro fil-qasam tal-anzjanità attiva. Għal dan il-Ministru responsabbli minn dan il-qasam ġew qed jingħabela meta fil-Parlament kienu qed jiġu diskussi l-estimi finanzjarji tal-Ministeru li jmexxi. Il-Ministru qal li din in-nefqa massiċċa hija apparti minn benefiċċji oħra li qed jingħataw bħaż-żieda fil-pensjonijiet. Ġew qed jingħabela elenka bosta investimenti li diġà saru kif ukoll dawk li mistennija jsiru. L-entità Anzjanità Attiva u Kura fil-Komunità qiegħda toffri 26 servizz lil anzjani fil-komunità u għal-2023 għandha vot ta' miljuni ta' euro sabiex tolli l-livell tal-ħajja lill-anzjani tagħna. Fl-2012 l-ammont ivvotat f'dan ir-rigward kien ta' 50 miljun. Għas-sena li ġejja, in-nefqa f'dan il-qasam ħatkun ta' 108 miljuni, aktar mid-doppju. Fil-bilanċ hemm il-ħajja tal-anzjani u l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Il-Ministru qal ukoll kif żdied il-finanzjament tal-iskemi tal-Carer at Home u tal-Home Helper of Your Choice. F'din id-diskussjoni tkellem ukoll id-deputat tal-Gvern Michael Farrugia li nnota kif qal San Vincenz de Paul li llum jilqa' 1500 resident ġiet ivvutata nefqa ta' 110 miljun euro. Irnexxielna nibdlu San Vincenz de Paul mir-residenza għal post ta' eċċellenza. Mhux talli sena ilu ftaħna day unit ġdid, outpatients ġdid u ħafna servizzi oħra, talli dawn bdejna niftħuhom ukoll għall-anzjani fil-komunità. Fil-Parlament issemma wkoll kif se jiżdiedu ċentri tal-Università tat-tielet u r-raba' sena. Fil-fatt id-deputat Reja Bela semma l-importanza sabiex l-anzjani tagħna jibqgħu jieħdu l-edukazzjoni u jsaħħu l-ħiliet fid-dinja tat-teknoloġija. Kemm huwa importanti li nkomplu ninvestu bħala gvern fi programmi ta' ħriġ u informazzjoni biex l-anzjani iżidu l-ħiliet tagħhom fl-użu ta' servizzi tal-gvern li qegħdin online kif ukoll il-banek għandhom jinvestu aktar f'dan is-sens. Id-deputat Katja De Giovanni nnotat l-investiment li qed isir sabiex l-anzjani jibqgħu attivi fil-komunità. Rrid bisħieħ li dawn il-persuni akbar fl-età li tant ikkontribwixxew fis-soċjetà jibqgħu jikkontribwixxu, jibqgħu attivi u jibqgħu jipparteċipaw bisħieħ fil-komunitajiet tagħna u fis-soċjetà. Id-deputat Romilda Baldacchino Zarb għamlet referenza għal kampanja Say No to Stroke li permezz tagħha l-anzjani fil-komunità setgħu jagħmlu testijiet mediċi bl-aħlas fosthom it-testjar tal-ECG, tat-zokkor u tal-pressjoni. Din hija kampanja verament li ser taħdem li sertejn għax stroke li bil-Malti nirreferu għalih bħala apoplessija hija kundizzjoni serja ħafna tant li hija waħda mill-kawżi ewlenin li twassal għal diżabilità fuq persuni ta' 60 sena jew aktar u sfortunatament hija wkoll responsabbli għal mewt ta' wieħed minn kull 4 li jkollhom apoplessija. Id-dimensja ngħatat priorità wkoll minn dan il-Gvern bid-deputat Merkin Paul Aġuskalja jitkellem fuq kif meta wieħed jistimula moħħ persuna b'dimensja ikun qed tagħtiha benefiċċju kbir. Tfal żgħar saħansitra żgħarnet minn childcare jitħaltu ma' anzjani ġewwa djar tal-anzjani fejn jiġu viċin xulxin għax litteralment għandek studju fejn f'dimensja persuna anzjana b'dimensja għadek ma tafx kemm huwa importanti meta tistimulala moħħha permezz ta' dawk it-tfal żgħar. Intant il-Ministru ġew qed jingħabela ħabbar ukoll li l-Kabinett iddiskuta l-Politika Strateġika Nazzjonali ġdida l-Anzjanità Attiva 2023 u 2030 li se titpoġġa d-diskussjoni pubblika fil-ġimgħat li ġejjin.